Fil-Parlament il-Ministru Tonio Fenek kien mistoqsim mid-Deputat Laburista Justin Caruana jgħid kemm ġew impjegati nies mal-Go Channel bejn l-2006 u l-2011. Mit-tweġiba tal-Ministru Fenek jirriżulta illi fuq din il-medda ta' 6 snin kienu impjegati 80 impjegat ġdid mal-Go Channel. Jirriżulta li fis-sena 2006 kienu impjegati b'kollox 6 ħaddiema ġodda, fl-2007 31 ħaddiema ġodda, fl-2009 9 ħaddiema ġodda, fl-2010 5 ħaddiema ġodda u s-sena l-oħra 4 ħaddiema ġodda. Madankollu mbagħad f'xahar wieħed biss dak ta' Jannar 2008 lejliet l-aħħar elezzjoni ġenerali kienu impjegati 23 ħaddiema ġodda mal-Go Channel, kważi impjegat ġdid kuljum. Dan ifisser li lejliet l-aħħar elezzjoni ġenerali f'xahar wieħed biss il-Go Channel impjegat minn 3 għal 4 darbiet iktar ħaddiema ġodda minn kemm timpjega bħala medja f'sena sħiħa. Mit-tarif mod mill-Ministru Tonio Fenek lejliet l-aħħar elezzjoni ġenerali l-Go Channel impjegat magħha 11 il-baħri, 9 mooring men, 2 cafeteria attendants u terminal duty officer.